Il-Pulizija ingħatat kopja sħiħa ta' rapport E-Grant dakinhar stess li ħareġ u ilhom dawn l-aħħar sena u nofs jinvestigaw ir-rakkomandazzjonijiet u l-konklużjonijiet tiegħu. Iżda sa issa jidher li mhumiex jinvestigaw ta' min E-Grant. Dan minkejja li din il-kumpanija kienet infetħet fl-istess żmien li fih infetħu l-kumpaniji Hernville u Tilgate tal-ex Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri u l-ex Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi. Skont l-emails li ġew illikjati, il-kumpaniji ta' Schembri u Mizzi kienu se jirċivu 5,000 euro kuljum kull wieħed mill-kumpanija 17 Black ta' Jorgen Fenech, illum akkużat li kien kompliċi fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Il-fatt li l-Pulizija mhix qed tipprova tiskopri ta' min E-Grant joħroġ minn stqarrija li pubblika l-Korp f'nofs din il-ġimgħa fejn qalu li l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin flimkien ma' maġistrati u awtoritajiet oħra. Il-Pulizija qalet li qed tinvestiga fost l-oħrajn ir-rabta bejn l-ex Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri u Brian Tonna ta' Nexia BT, ir-rabta bejn l-istess Schembri u Adrian Hillman, il-Bank Pilatus, il-kumpanija 17 Black u r-rabta tagħha mal-kumpaniji ta' Keith Schembri u l-ex Ministru Konrad Mizzi, Hernville u Tilgate. Il-Pulizija qalet ukoll li bħala parti mill-investigazzjoni qed ikellmu wkoll ta' aġenziji u awtoritajiet oħra, kif ukoll numru ta' persuni oħra. L-isqarrija ma tatx aktar dettalji u ma semmix investigazzjonijiet sabiex isir magħruf ta' min il-kumpanija misterjuża E-Grant li infetħet minn Nexia BT u li isem l-Ultimate Beneficiary Owner tant kien importanti li ma setax jissemma f'email iżda biss permezz ta' Skype.